F'Ottubru 2011 il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku kitbet lis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru ta' George Pulicino dwar nuqqas ta' dixxilpina li kien hemm fid-Dipartiment tat-Tendif. Il-Kummissjoni ġibdet l-attenzjoni tal-Ministeru wara li d-Dipartiment ma ħax azzjoni fuq konflitt ta' interess serju minn wieħed mill-impjegati tagħha. Il-kwistjoni qamet wara li l-Kummissjoni kienet tikkonsidra l-appell dwar proċeduri dixxiplinari kontra l-uffiċjal involut li għamel xogħol privat mingħajr permess. Matul is-sena 2010 dan l-uffiċjal sottometta f'isem kontrattur privat applikazzjoni mal-istess dipartiment li jaħdem fih. Il-Kummissjoni qalet li dan il-każ kien każ ta' konflitt ta' interess illi kontrih l-ebda azzjoni ma ttieħdet. Il-Kummissjoni qalet ukoll li n-nuqqas ta' azzjoni mill-kap tad-Dipartiment għajjem dubji serji dwar il-mod li bih kienet jitmexxa dan id-Dipartiment. Il-Kummissjoni qalet li l-pass li ħal Ministeru fit-3 ta' Jannar tas-sena 2011 ma kienx biżżejjed biex jevita konflitti ta' interessi simili. L-istess Kummissjoni talbet lis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru ta' George Pulicino biex jikkonsidra jekk hemm bżonn ta' aktar miżuri biex ikun żgurat li jkunu evitati aktar possibbiltajiet ta' konflitti ta' interess.